isem, inti wkoll. Jien għandi isem, inti wkoll. Sejjaħ li bismi u nsiru ħbieb. Sejjaħ li bismi u nsiru ħbieb. X'ismek? Pavel. U inti? Chantel. Pavel Chantel. Jien għandi isem, inti wkoll. Jien għandi isem, inti wkoll. Sejjaħ li bismi u nsiru ħbieb. Sejjaħ li bismi u nsiru ħbieb. X'ismek? Silvia. U inti? Mirjana. Pavel Chantel Silvia Mirjana. Jien għandi isem, inti wkoll. Jien għandi isem, inti wkoll. Sejjaħ li bismi u nsiru ħbieb. Sejjaħ li bismi u nsiru ħbieb. X'ismek? Martina. U inti? Samuel. Pavel Chantel Silvia Mirjana Martina Samuel. Jien għandi isem, inti wkoll. Jien għandi isem, inti wkoll. Sejjaħ li bismi u nsiru ħbieb. Sejjaħ li bismi u nsiru ħbieb. Jien għandi isem, inti wkoll. Jien għandi isem, inti wkoll. Sejjaħ li bismi u nsiru ħbieb. Sejjaħ li bismi u nsiru ħbieb.